Ek fl-opinjoni tiegħi hemm wieħed mill-aktar affarijiet pożittivi f'dan il-proċess kollu mis-sinodu taż-żgħażagħ l-hawn. Jibqa' l-fatt li huwa l-Knisja hija Knisja li qiegħda tisma' li qed tiftaħ dirajja beraħ biex tpoġġi d-diskussjoni fiċ-ċentru tagħha. Qed jolqotni ħafna l-fatt li l-Knisja fiċ-ċentru tagħha issa qiegħda tisma' ħafna liż-żgħażagħ u allura dan huwa xi ħaġa li hija vera pożittiva. Mill-esperjenza tiegħi li naħdem ħafna maż-żgħażagħ u anke bħala wkoll edukatur li naħdem fi skola, waħda mill-affarijiet li forsi li jinkwetawni daqsxejn hija il-mod li sa ċertu żmien it-tfal tagħna ikunu qegħdin qrib il-Knisja imbagħad qed jinħoloq dak il-gap bejn l-adolescenza u ż-żogħżija fejn iż-żgħażagħ qed forsi mhux qed jiffrenkwentaw daqshekk il-Knisja tagħna. X'qed jiġri naħseb li rridu naraw ftit, irridu nitkellmu, rridu niddiskutu bħalma ġara fil-laqgħa li kellna mal-eċċellenza tiegħu ma' Mons Isqof Mario Grech fejn konna grupp ta' żgħażagħ u hemmhekk irnexxielna noħolqu daqsxejn ta' diskussjoni ta' kif nistgħu nimxu l qudiem the way forward. Fl-opinjoni tiegħi nerġa' ngħid naħseb li l-bakketta maġika biex insejħilha hekk fl-opinjoni tiegħi hija l-akkumpanjament li naħseb li l-Knisja għandu toħloq spazji fejn is-saċerdoti b'mod speċjali ikollhom dik ir-rol li joħolqu dawn il-one-to-ones maż-żgħażagħ tagħna biex hemmhekk tinħoloq ir-relazzjoni. U fejn hemm relazzjoni hemmhekk ikun hemm is-saħħa u fejn is-saħħa mbagħad hemmhekk hemm l-għaqda. Naħseb li dan jista' jkun punt ta' suġġeriment li nistgħu nimxu u nqarbu aktar liż-żgħażagħ u lill-Knisja. Fl-istess ħin nemmen ukoll li fl-iskejjel tagħna u hawnhekk mill-punt ta' edukatur naħseb irridu nibdew nrawmu l-tfal billi noħolqulhom spazji fejn jifqu, fejn jirriflettu, mhux billi jitolbu bil-missierna u bil-ħobżna biss, imma fejn ikollhom ċans f'dawn l-ispazji li jiltaqgħu magħhom infushom u anke mal-ħallieq. Naħseb li b'dawn iż-żewġ affarijiet kemm ma' tfal fl-iskejjel tagħna u anke b'mod ta' akkumpanjament is-saċerdoti b'mod speċjali maż-żgħażagħ naħseb hekk il-knejjes u ż-żgħażagħ ikunu qed isiru iktar ħaġa waħda. Jiena jinkwetani ftit ukoll il-fatt meta nitkellmu l-Knisja u ż-żgħażagħ qisu hemm distak bejn dawn iż-żewġ gruppi, il-Knisja għalija u ż-żgħażagħ għalija. Naħseb li ż-żgħażagħ għandhom ikunu iċ-ċentru tal-Knisja, il-żgħażagħ għandhom bżonn il-Knisja u l-Knisja għandha bżonn iż-żgħażagħ. Minn esperjenza personali żgħira jiena li naħseb f'ħajti naħseb provajt kważi kollox. Nazzarda ngħid li meta jiena poġġejt il-Kristu fiċ-ċentru ta' ħajti l-futbol ma tani daqshekk fulfillment. L-ebda ħaġa fid-dinja ma tatni daqskemm tani Ġesu Kristu, mhux qed nitkellem biss ta' ċirċivejt, imma naħseb iridu wkoll noħolqu fit-tfal tagħna the sense of giving. Fil-fatt anke fl-iskola tagħna bħalissa qed naħdmu wkoll fuq it-tema ta' jiena l-oħrajn li meta inti tingħata hemm is-sens ta' qadi allura mbagħad tkun qed tirċievi. U dan kollu niġi ispirat dejjem minn dak li jagħmel Sidna Ġesu Kristu is-sens ta' qadi meta anke narawh jaħsel sajn l-appost li naħseb l-iktar mument li jaffaxxinani fil-ħajja tiegħu. Għalhekk biex nerġa' niġbor ftit dak kollu li qed nerġa' ndur mal-akkumpanjament fejn nippruvaw noħolqu relazzjonijiet maż-żgħażagħ biex bekk inkunu kemm jista' jkun viċin tagħhom u huma jerġgħu kemm jista' jkun inaqsu dawn il-gaps li jista' jkun li qed jinħolqu.